L-ekonomija Maltija ingħatat ċertifikat ieħor pożittiv din id-darba mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF li qal li pajjiżna se jkollu l-akbar tkabbir fl-Unjoni Ewropea sal-2031. Fir-rapport dwar pajjiżna jingħad li tkabbir ekonomiku ta' Malta u 4 darbit akbar mill-medja Ewropea. Din is-sena qed ikun imbassar l-ekonomija lokali tikber bi 3.7% filwaqt li l-medja Ewropea ma taqbis il-1.3%. Dan filwaqt li s-sena d-dieħla l-IMF qed ibassar l-ekonomija Maltija tikber iżjed bi 3.8% waqt li l-medja Ewropea se tkun 1.4%. Imbagħad senti oħra l-ekonomija Maltija mistennija tikber b'4% u tkabbir medju Ewropew ikun 1.6%. Il-Fond Monetarju Internazzjonali wkoll li tratta kif id-deficit nazzjonali ta' pajjiżna se jibqa' jonqos waqt li f'pajjiżi oħrajn se jaqbeż it-threshold ta' 3%. Sarettant brabta ma' din l-aħbar irreaġixxa il-Prim Ministru Robert Abela li fuq il-midja soċjali qal li pajjiżna qed ikompli jirreġistra riżultati b'saħħithom minkejja l-inċertezzi globali fl-istess ħin li d-deficit u l-inflazzjoni se jibqgħu sew taħt il-medja Ewropea. Dr. Abela sostna li l-politika tal-Gvern se tibqa' tagħmel id-differenza reali fil-ħajja tan-nies.